Nhar il-Ħamis li ġej huwa jum importanti sabiex tittieħed azzjoni konkreta fl-aqwa interess tal-Partit Nazzjonalista. Sosta dan il-Kap tal-Oppożizzjoni u Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia meta kien qed jieħu sehem fil-programm Feedback fuq Net FM. L-item prinċipali fuq l-aġenda ħatkun il-qagħda politika imma azzjoni konkreta. Going forward sa nagħmlu. Il-Ħamis huwa wieħed minn sensiela għax it's gonna happen millum għal-għada, kellna l-Kunsill Ġenerali, kellna l-Istatut, kellna ir-reshuffles li konna minna, għatanna affarijiet u fl-istatut innifsu, imma wkoll looking forward b'mod deċiżiv fejn ħajmur il-Partit u sa konna is-saħħa illi narġgħu nibdew nibnu l-fiduċja l-bond man-nies għax il-kelma tan-nies tot. Adrian Delia qal li fil-laqgħa tal-Eżekuttiv hemm bżonn li tittieħed azzjoni konkreta sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun partit kredibbli li jista' joffri alternattiva għal dan il-Gvern. U enfasizza l-bżonn li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jibni l-fiduċja fost in-nies għalhekk jeħtieġ li jiġi ppreżentat l-aqwa tim għall-elezzjoni ġenerali illi jmiss, tim b'idejat ġodda f'diversi oqsma. Adrian Delia qal li daħal fil-politika għax ra li seta' jagħti servizz lill-Partit Nazzjonalista u lill-pajjiż. Matul din l-intervista, Adrian Delia tkellem ukoll dwar il-kwistjoni tal-barranin li qed jitlu f'pajjiżna u li qed ikunu ta' piż fuq id-densità tal-popolazzjoni. Huwa qal li l-Gvern qed jimporta l-prekarjat u għalhekk issa aktar minn qatt qabel hemm bżonn li ninvestu fuq xogħol ta' kwalità u mhux il-kwantità.